وكريستينا دازايرا ما تعرفش تعرف بين الطيب والحزين ين ناف اش ينكون داسا جين حزين اكتر عن ليبي ولا لا مش اكرت في الساس كوزاني اما ين ما نريش بوسيبل ريلاسيون تاعكم السيتواسيون تاع الفاميليا تاعك يافت كنت بروبليم اكتر القديم كريستين دا تشتاني كيفين كلو شتلا جوزيف نخلف لك الفرتا كلها كراك مي كرا الفرتا لين رومان المسيري بروبيا ميت اللي عندت لتاهو وامي ما نعرفش كيش ميتة وهاي اللي كنت في استيتوت وامي جو كنت تموت بالجوخ هل هارس ما جيتها توتا تين ما لو لكش الانفورماسيون ما تجي تتكشفوئي وبيلي سكوزا روحو تان من عليه اللي يعيد لك سوري انت تغفر له وكل شيء يبقى كيف كين كنت انت وكنت تقول هات تخسب لي فايف واكمان ما فتلوش دار ما نو واي سوا دامن ويتشدروش كوكو نستان كام الدار نتلاق بحالسا ما نفلهوش كتار سكور تتلا انت ايفا بحالسا ايفا وجايت بزيت U inti mux Alġerin qed tinkwieta, jew għax se tiġi oħti biżżajru u ntuħx eżempju ħażin. Nirrek morru tinħarqu l-infern kollha kemm intom! Ara ma terġax twissni! Tista' tgħidli xi qed iklilek. U daqshekk, int superb! M'aħniex se nadottaw minni, u meta ngħid m'aħniex se nadottaw, m'aħniex se nadottaw. Jekk ma jogħġbokx itlaq il barra. Sorry, ma rridx ngħid lek hekk. Ara, ħa nagħmel lek il-wisa. Stan Mandy. Il-battikrat ta' Fred, bat li messaċi s-Sur Ġorġ għalli ninsaw kollox li tikellimna. X'inhu? X'ara ċess! Issa nispera li ma jindunax bina ċens. Vera, ġara l-ġidna b'data x-xogħol, isqgħod attenti tu.
Rizultati. Jien m'għandi xejn xi nżid fuq dak li hawn. Nista' ninkwieta jien issa? Nista'? Breast cancer. Il-pass li jmiss issa ġoss kif diġà spjegajtilkom huwa li nagħmlu l-operazzjoni u nneħħulek. Mbagħad naraw hemm. Breast cancer jiġifieri. Iva. Skużawni, jien semmur, ma niflax iżjed. Skużani, dotti, ma dawk il-riżultati tiegħi? Tiegħek ma. Ma kif jista' jkun? Jien m'għandi xejn, kull ma ħassejt nefħa. Ma kif qed tgħidli inti l-biċċa qed aktar il-ġewwa? Ġo jien kull ma għamilt huwa li spjegajtilkom dak l-instab. Ma nafx, nixtieq naħseb u nittama li hemm xi żball. Josephine, nista' nigarantilek li f'dawn l-affarijiet żbalji ma jsirux. Jien aġi smajt biżbalji. Ħabiba tiegħi ġennewhom lejn imlewla moħħa. Jien mhux qed ngħidlek li hekk hu qed nittama li hu hekk. Jiġifieri issa ssir l-operazzjoni, dott. Bla dubju, issa fidi l-professur. Ġo issa jmexxuk l-isptar. Jiena nkun magħkom il-ħin kollu. Kull fejn ikolkom bżonn tafu li sibuni. Imma ħadd mill-familja tiegħek ma kellu kanċer, ħanibdiha jien il-biċċa. Ġo, kulħadd fid-dinja qiegħed din se taġġraq lili. Isma, dawn l-affarijiet mhumiex taċ-ċajt. Inti taħseb li daw in-nies ħajdu jitqu' bik fuq affarijiet serji bħal daw? Jien kellha forsi timplika li ngħad nikdiblek. Dott, nistgħu neġgħu nagħmluhom it-testijiet. Josephine, diġà tlek żbalji m'hemmx. Issa kalma u naraw x'nistgħu nagħmlu flimkien. Jien ħanagħmel dott. Għandek raġun. Inti biss taf x'inti tħoss. Ma tibżax, naddu minna din. Lili u Kristin u l-Manuel sibna miegħek it-triq kollha. Dott inti taf kemm nirrispettak. U ma jdakx toħu għalik. Imma taħseb li għandi mmur nħu opinjoni mingħand ħadd ieħor parir. X'intajt ma? Jiena li hija tista' tuħu parir mingħand min trid. L-istess ħaġa bħali ħajdulek. Ir-riżultati huma dawk li huma. Issa naraw. Ejja kemm. Skużani, dott, ma nafx li tiegħu. Ikkumpatija, inti tkellima magħha u prova ċara l-affarijiet magħha. Nafx xlaqbet nagħmel. Karim, pass pass. Ja, l-ewwel nibdew bl-operazzjoni u nneħħulha. Mbagħad naraw minn hemmhekk. Kuraġġisha. Ħammur issa xi tistennini barra. Tikjo. Sur George, minnek siħbi! Għawna ħna ġan, dejja ma d-dejjim minn ħagġa l-oħra. U mux jek sabi ħal-ħajja jew. Namillek tiegħek? U s-sala edena u għamilux. Ara, għadni kif għamilt wieħed għalija. Hu duwit, s-sabu namel ieħor. X'inha jgħidlek? Isma, ilek ma tiġi ftitlaw inta. Iva veru, ma nkun għaddej bix-xogħol u ngħid ħanebat il-mendi minn flok. Isma, bil-ħaq. Dik hemm dik min dal-għodu. Mendi? Eh. Ġitgħu dik. Għas kienu naħseb daqqew is-seba kot għadija tiftaħ ix-xatter. Fil-fatt, is-sigarri battom lok magħha. Mhex waħda di wkoll. Li laqgħet li mhux deħla xogħol illum. Jiena ħanejlek ma stennejtix tidħol dak il-ħinta. Nispera ma ġara xejn jew hekk insomma. U le xi tidu jiġrilha int ukoll. Ma nafx jien, imma jiena għad naqgħad ma rajt li xi ħadd li kien billif u jidħol għax xogħol. Issa nistaqsiha ta' hawn iġi ngħidlek x'qajt li tajjeb hekk. Ħanejlek ara.
għaxin biex nejdi rridu ma niflaħx nżomma iktar fuq l-istonku. Tiġiġ tgħidli ma tiħux erba dibs ma dik is-segretarja tagħek ħanek tkubla dem. Insejt li jimmiżewweġ ġan. Mhux anke jimmiżewweġ imma kit tieni weġġ waħda bħal dik ħanek. Eh, x'tagħmel? X'nagħmel? Niftakar l'għand il-mara d-daru. Isma, kiku rrit, kif rrit nabbi għal-dik. Bil-mod tistħajlekx Brad Pitt. Men bżon kun Brad Pitt biex tabbi siħbi. Da kollox. Zgur, l-aktar jekki xie għadma jibsa di mendi. U xie għadma jibsa. Bil-sini kapaċi ndawara fuq il-ponta ta' Zubaj għazzajr. Maħat joħor forsi tkun għadmi jibsa, imma miħaj, naċċerta ruħi li ma tkunx ta'. Issa ħeja, imma dik miż-żewġawx. Mbilli, kif taħseb liqbad mal-mara tiegħi? Kif inidi? Ikkret toħroġ ma' wieħed u ġennin tal-warajja, mala jmesiedu. Ma tinsa xi ħaġa sieħbi. Jiena ngħix minn hawnġew. U int tordomni bil-flus. Kma jgħabbix wieħed bħalek minn tridu jgħabbi ngħid jien. L-ewwel net, ma taqbad mal-mara, kont qed niżgħar u kont qed nibda fin-negozju. U t-tieni net, x'iswa li jkollok il-flus u tkun iżek irrieqed. M'għandux jaqsam dak li qed tgħidġan. Żgur mela m'għandux jaqsam. Kelli bżonn għandi l-flus l'għandek inti jkun tgħid kemm nikkessaħ kieku mmur fuq mendu nibda ntija li trid. Basta taqtal il-ħaġġ. Vada xed fik għal-mendi inti ja. Issa nqabba dilek tajjeb. Mela x'nagħmlu biex titfaqni l-barra l-mara. Mhix hekk le huda jien sieħbi mhux inti qed tabbiha kif trid. Ora qed niċċajta kont qiegħed jien jimmiżewweġ u ma jonqosni xejn għall-grazzja t'Alla. Għamel daqshekk laqqas jien ta' mela miskina tgħix kemm tagħmel miegħi l-lonza. L-lonza. Uwejja, san. Issa nispjega lek kollox meta nasal id-dar tajjeb. Isma, ħajkolli naqta' x'inti telefonata oħra. Ciao. Għajt liċenz. Qed insegwuh. Ejja, suppost kellu jsifer fuq xogħol miskin. Ifhemni, minn Malta telaq ngħidwa kif. Imma ma tistax tgħid li sifer xorta. Ħallik minnek, ġens. Isma. Oħdu b-sebajnejn fuq, u rritu kun naf kull pass li għamil, fimt? Fidejna, boss. Bonġu għalikom. Bonġu, Sir George. Bonġu. Ment, jitla ta' xej san uffiċu għan kelmek fuq xie tenders. Iva, mela le. Taħjerna batu nitħol, xejn-xejn ninsaftit mill-inkwiet. Ġoni għalli dal-ħodu fis-seba konti ġaj hemmhekk. X'ġara għalek? Għandek il-kafè ma. Ma, ixra. Taffix edha niftakar krim. Ma ta' kon zaħru kienu kollok xie somma ma konċ kun tafu, kon nejni kienu kon tikteb my mommy helped me here. L-għannu xie d-semmi. Mbad kon nisma l-prit kien fil-Parents Day. Xina, dak li kien tija, kon t-rezinti u l-għakux. T
teacher kienet qarti li kont tajda li int proud li minn mammi tiegħek. Da kien żmien. Niftakar fil-prize ma' teachers kollha kont laqajtni, kollha kienu saru jafuni. Xina kont inkun irid nirihom minn inti? Kont iġġenninni biex nixtilek il-handbags bħal tiegħi. Somma rid tkun bħali. Nqallek li ma ċirid inkun ma. Ma. Mhix ta' ma. Tagħmilx hekk. L-għankum b-saħti. Ma laqtitni bħal sajjet. Tamil xek, ma. Iza tara, kollu xijaddi. Ujien, naf, Chris, nħosni għan iġġennin. Asna xlaqtni. Is-sanka minn doktor Bonnello għadda nistħi. Mandek xarfej, ma. Zgulli maħadix personali. Kif iġri l-eku? Kwaħda tistanna naħbar. Kif tismaħa, Iza? Iza laqtitni sajjetta. Għaw naħna lik, ma. Meta, għana ma nkunx naf li kollok bżonn xi ħaġa u ma tiġix tgħidli. Ma. Mhux ma, bis-serjetà qiegħda ngħidlek, għana ma nkunx naf li kollok bżonn xi ħaġa u ma tiġix tgħidli. Għax qatta kemm tweġġani din biċċa xogħol. U jien meta kelli bżonn xi ħaġa mhux dejjem għandek ġejt ma. Ekku, ħalli missierek jiġi uqt is-sindika biex jara x'aħna ngħidu. L-irrid ngħid jienu li meta kelli bżonn dejjem għandek ġejt. U mhux saret nagħmel l-istess ħaġa lik jien. M'għandix dubju. Ma mista qatt nħallek taħli ħajtek id-dorbija. Jien hawn missierek mhux għalhekk rabbejnik. Għana tfaqqarna biex wasalt fej wasalt. Jena tafx tixtieq. Nixtieqek li tilbisli dik id-doga. Tintaqa' ma' ġuvni serju u tiżewweġ ikollok it-tfal u tagħmel kif għamilt jien. Imma qabel ma tiżewweġ inti naħseb xieraq nintaqa' miegħu da Joseph u mhux nisma' fuqu biss. Iva maħi, tibni niżewweġlek issa. Tiżewweġli. Naf li xi darba trid tiżewweġli. Isma', fejn missierek? Ma jimxi. Għalli għandu bżonni uqat naqra wahdu għandeku. Għanna ressana mela l-ufzenar, ismani, ċempi l-għajdu biex ma jdumx. Fuqotem, issa għasajjar jenennu. Ma jena, xsibt li jożgok li kelti għaj. Ejja ma najdlek. Anka l-prezenza tiegħu saret iddejjaqni. Niftakar f'kemm huwa egoist biżejjed. Kien hemm bżonn ta' flumen, sewwa mod. L-orna oħra ta'. Ninqatel kull darba li rid inkellimha fuq ix-xogħol. Malajr ma rid titih il-parir, hej. Inti toqgħod tinkweta fuq l-orna. Jien diġà tarraf tilha xi ħaġa li toħroġ bil-lif minn issa u qablet miegħi. Daq titlaq. Ma sirtx niflaħa qudiem għajnija George. Niftakar kif ma staħaw xi pjanaw din il-ħaġa minn wara Dari u Daniel xejn ma nibqax nara. Daniel ħadek wis fuq granti de. Issa kaċċin il-barra. Il-ħaġa jgħidli ma kellix fejn immur. Speċjalment immur norqod għand Tommy, nisma' l-qrit. Għalhekk qattu ġejta għax aħjaraw milli nollija. Qablet inkwieta miskina hux. U ma George, biex tarani nirranġa, bilkemm ngħidlek iż-żomm miegħu? Inti toqgħod tieħu wisqalija. U hemm paxxut id-dar, mhux hekk? Imma xi jiġifieri dan. Mela hemmhekk mhux tiegħek ukoll. Jiena noqgħod hemm, imma mhux tiegħi hemm. Il-post fuqu mela? Il-post kien għandu qabel ma ntqajna.
Meta jirid jista' jippakkja l-ħwejja u jdeba li ras ilhem. Bħalma diġà għamilu x'hekk. M'hemmx tagħmel. Mhux hekk! Inti m'hemmx tagħmel, imma okej, friss bħal ħassa, qisu xejn mhux hekk. Lej, jiddispjaċini tagħmma nħarab dawn l-affarijiet jiena. Mela ma titġġieldu jispiċċa jwaqqak u kollox jibqa' għaddej kif kien, qisu xejn mhux hekk. U jekk ifettillek taqflu bħalma milti d-darba, xorta kollox jibqa' l-istess. U jibqa okej paxxut id-dar, 6 u 6 li jagħmlu 12. Le, Mandy, dan li social worker suppost jaf aħjar. Qisu jmur aħjar ma' n-nies milli jmur miegħek. Inkwita li jataġ ma waqaf xi ċempel. Wara tirrispondih x'ha wkoll. Le, m'għandux ċans. Jekk għandu d-dar tiegħu fejn joqgħod, inti jkollok ukoll. Jew mela minn fejn ħanġib għad-dar. Nagħtilek jien. Kif? Għandi appartament fidejja bħalissa, ħadd mod jużah. Huwa ja Sir George. Le, ninsisti Mandy. Illum immorru narawh. Dak tiegħek ħajkun. Kallu s-sow Dwart. All right. Kif int siħbi? La qedin għaw tajja, pux. Il-kim naqama t-ġuzzuruna u intum, ma s-kim t-istħew. Waħna mux dejjem għaddejjien l-aktar jien, isni miġnun. Ħaġa waħda ma tinsax, ħabib. Xiex? Tiftakar jien kint l-ewwel klient tiegħek, jiġifieri taħseb naqrak u jtont fija? Jekk alla jrid jinna xi li ħsib li għandi f'moħħi, nibda nitla' aktar ta' spiss. Isma' skużuni toħallejtek tistanna xi ftejt imma ma stax insib imma ċivi tajflet. U le ma jimpurtax. Imiss all right? Ejja all right. Arraħħaq. Inqabdet fi kartiera, is-soltu. X'in nofs ras. Isma' fejn se mmorru għandna? Inti ħalli fidi ħabib. Għandik flat iġmel tiegħu. Għandik kumditajiet kellha. In-nas bdaw ġannuni għala, imma jien rrid tinżummu għalejk u xek. Napprezza Dwart. Ejja, jiddaħquni n-nas to joqogħdu jiġu ċemplu li jekk għandix page taj Facebook jew le. Issejd li jien taqasnof nużaj computer aħseb u raj Facebook. Għajt l-istess in Dwart. Ejja, jqabduni n-nervi dawn l-affarijiet. Aħna x'nagħmlu nimxu bil-mod? Iva, tlaqna. Reċi Simon Balzan. Aċċettat, ta. Saqsit meta jkunu jistgħu jiġu hawnhekk jagħmlu xi feature dwar id-dar tagħna biex imbagħad ikunu jistgħu jaraw fuq il-programm se tagħmlu. Eħe, jistgħu jiġu meta jridu. Art li forsi jkunx possibbli li jagħmlu xi intervisti mal-ommijiet li hawn magħna. Jagħmel li jrid, però ma jistax jidherwiċhom, eh? Nistaqsuhom naraw jaċċettawx, le. Le, aħjar le. Dawn il-membri tagħna qegħdin hawn biex nipproteġuhom, mhux vera, ftakru x'passat ikunu għaddew minnu. Infatti naqbel għandna tfajliet bħal Grazzjella infatti għandha l-eks tagħha il-ħin kollu jiġru warajja u ma jax fejn tinsab u għalla ħares kun jaf. Ekku, aħjar we played safe u ġvera kif għattilkom dawn insiru dawn ħsibhom aħna għalhekk ġew għandna u x'hekk. Semmejt il-Grazzjella Bridget kemm hi ħelu hawnx. Ħasra li għaddit minn xi ġaddiet. Mela madof. Bil-ħaq, għadha tikrikali Sand. Sandra. Għajli x'inhu? Inti okej. Iwa, skużawni, ta' fiex konna wasalx, qed ngħidu. Inżgur okej san. Tuni minn nokta ta'. Skużawni. San, inti okej hi. Oh hi. Ngħidlek il-verità. Le, m'iniex possibbli ma nafx qed nagħmel, eh? Nista' ngħidlek xi ħaġa? Ma nafx għandi x'ngħidlek, ngħidlek il-verità. Għax llum sibt pistola d-dar. Ta' George żgur, għax tiegħi mhijiex. Pistola ngħid jien. L-istess ħaġa qed jien. Lil-George kellimtu dwarha. Naturalment ċempiltlu li ħaġa li għamel beda jitħaqax sema nippanikjata u għalli nitkellmu l-lejla. Kif ħara msiera? Bażin, mhux tippretendi.
Rrasem min nini? Għal issa għazjet muħħuf għommi ux. Mux jakkux. ħadak għatalab mil-mu, għajkri. Stiħakri! Ijaw, sorry. Imbordata ti kasi? Ijaw, okej, sorry. Tafraqni għon tajmu fi għabba fejku għaz għalli xinajt mal-lem, għon ħadu għatalab li fuq il-mobajl. Ok. Għandek raġu, sorry. Istalab għabba sorry. Isma hi, għatlek sorry, sa tapax sejjer bijata. Ija, ma di kull darba tiġri kri. Fej kull darba tibdix tħarref ta? Ndejm kollox xi ħaġa, jew għax fjoni, jew għax ħaġa, jew għax oħra. Isma Joseph, fin għandik hemm sirt naf li ommi għandha kanser ta. X'tippretendi kun qisni qatt ma ġara xejn? Jumma l-minu ti każi. Sirt tinżejjed għalik. Inċempillek ma tkellimniex biex nkellmek fuq Facebook inħallsek, ta' mhux affarijiet. Jien għandi moħħi mifquħ problemi bħalissa. Lilek toqret joqosni. Jien għandi problemi kemm trid kri. Imma lilek ma nitraskurakx. Fejn qed tistaqsini kif jien? Dejjem jien irid nisma' lilek. Okej, Joseph. Issa ma nitkellimx iżjed fuq it-tajje. Ma għatlekx hekk jien. Kull ma rridek tirrealizza li jien qed nieżisti. Mhux hekk kbir. Fejn m'inhiex nirrealizza li jien teżisti Joseph għajt. Ma tafx kif jien bħalissa. Mhux dejjem ikun nista' noqgħod inkellmek li inkollu. Jien ma din l-inċempillek ma tirrispondinix taħraqni wisq. Alright, Joseph, hi. Issa timradlek ommok ta' u tkun taf xi tħoss intu wkoll. Jien llum imil kemm nara. Tantu għajt jekk kumari ta' qasni n-numna. Nisir r-raħ u koll, qasna xum jħawat. Jiwaħdin kumna ħin kollu. Nlunku personali li fitta xie għajt. Unilek ma nsebbekx. Xabib mandekx. Jien bis-serja takri. Xiex. Fil il-mur t-kellem ma sħabib flok mija? Ma t-lek xek jien. No problem kri. Namlu ek. Menwa qodim ma nvenaj d-dek xejla t-mdejek. Midiċ id-dejjani. Vera konvenċenti. Kamu l-għura xurru. Mbat nitkellmu. Kamu nishtaħles minni u kol. Istraħi, Joseph, kem paroli fil-vojt dal-ħodu. Paroli fil-vojt, imma l-verita għatnajt. Tajje, laqfim. Don il-postor, Brian, ara. Ara, xe flatta l-sesante, ka? Isa, ej? Ah, si, biex ti pretendi, jan sibtu l-ok wara kellix ta? Mawx bħalek inġbin. Dowr, dowr, jisu tijak. Chez, għan għamilek mistaqsija. Mistaqsija? Jaqo breni xorti bil-maqlub. Xinu? Jiltaqa ma wieħed rajnih, ma nafx jien. Weja Fred minn jizimek. Missu jisħi bil-mara u tfal. Mid minn għalek li jtċekċek mi jawda. Inti Chez, intek titlaw dex u jiltaqa maħabib tijak tadu fil-flet tijak jew tiħdu fil-ċkum birra flimki jgħdel bahari u xikazin. Moħħog maħmuġ inta. Naf li ġennintuni ċens dak li naf u għed bellaw li kull kanna minna u sa faċċata. Rifi għakkot naħseb bis jkun inqot nitlaw diex nsus wara raġa biex ikunek ma raġa ieħor. Aħjar monna l-kamra naħħaltu xi ftit mhux fottejna sa tejja hawnhekk. X'affarijiet daw taf fada żewġ konsinni oħra u għadna ma ħallatna xejn ċens. Sof jinna ma neżqu hemm. Issa ċens, ikun hemm xi ħadd rieda bl-għaġla li telgħu jfittxu ma nsibux u jkun għandu l-opura. Murqod biżinn ma tiddittatur ċens, eh? Ċintu l-opura m'għedet nerd faqru jew. Oqti bella u ċens. Ija mux id-dittatur, għallinna biex li tonqo kollox nimxu warajħ. Jinetlu, għetlu għamur il-kamra, għalli għallik bil-kamra għom li għet nejdlek. Dana kiku werwer nafti t-tifel ta' Brian, konna naqattaw jimej ma t-tifel ti għaw il-kamra, mek u naħdu bil-kwit. Xej xej ħrab naħna ftit ukoll. Rabna minn xej xej. Mux miex xabat għadrejn u ċens? Illim, għazza, dinja ħatibqa d-dajbija. Iva nibqa d-dajbija ċens, għax daw taf xin seħilom jien problemi li ma nix bżon. Madonna, Fred, għaddi dik il-xabba d-drin u għaddi d-daqsek.
Alla ħareċ ċens, alla ħareċ iġeġi polizija fuq. Muħħaj kellmek lebda polizija f'redja ħasran. Tkellem l-għaref ta' Salamon, għajt lek elf darba, iġeġi polizija jisaqsejni, jinsan għajdu li ma nafxie u sanaxsel ideja minn din il-bicċa ċens. Tajib, marik iġeġi polizija fuqi u jkellimni fuq dak nar li qtilt dak l-anzjan inti, jieħa naxsel ideja minn dik il-bicċa, għax dik id-diffintajta. Il-qaħba ċens, seċa ta' bada fuq dak l-anzjan, jgħam minna li kienem bżonu, da' ta' fuqsew ċens, ma' kellix ħas l-oħra. Iqtiltom sieħbi, iqtiltom u dak inkas iktar gravi. Imma dwar din il-bicċa, is-Sur George jaf kollox ċens. Għallaj naħas laħaslun. Imma jaf, għara fuq il-bicċa tijak, ma jafx. Ma għandu xe fejkun jaf redja ħasra. Sakemm ma jmux jasfu li pespislu ċens. Titmur pespislu int, fred biex jisir jaf. Ibqie mux xaj sir jaf. Tkellem l-espert tal-forensika, hej, tkellem. Tiftakar ċens li minna kollox ta' kaffa fuq kollox bladdoċ u kollox bil-ġen ta' moħħu għax dak li nċens mid-ġnun. Issa tara jmur drejnu jitkellem u jikxifna daqs ta' tselma ċens. Fred, jaxasra, drejnu mux xajmur jikxef. U fuq kollox ta' knajta l-anzjani inti. Nsejt li kollox ta' kaffa minna u koll. L-angwanti ma' kienna xej, għall-axħaris il-pulizija għandhom il-fil-gerprint stana u dan jħabba ġen ta' moħħu għak, Fred, għarrajt? ċens, etħallat il-mara mal-ħara. Insomma, ma jinteressanix, jekk it-tifel tiegħek jogħġbu jpejpi l-ħaxixa, dik mhijiex problema tiegħi u ddaħħalniex fil-problemi lili, fejn tiddaħħalni f'xejn. Dak xi fejn semmi t-tifel Fred. Mhux huq għal delinkwent kollu, mhux ħabba fih ġara li ġara ċe. Issemmih x'oħra! Redda, ħa fastidju hej ara ħana l-aħħar ara ċaħjarek minn fuq. Tajjeb Dwart, kuntent. Mali jem maħatlik xie għanna kandlik s-sib kellix? Proses liħbi, mandiġ bżon għafamlek. Dak la, maġbejn. Ismi saħ għallu waslek sarraba ċejn xejn niftemu kif sanħalsek, etc. etc. U la, Sir Brent, għax tħabbi rusa kalija. Rik baj fuq n-seb zgur, għaw nakkol ħat jufni, ta' għax tankujita. Isma ħna meta s-nerġan il-tawissa. Ara, nejt li kaj veru to, t-ġandi xie ċwivit taj postijat fedeja, baħli xie nasa ċamplulej, u jak trejt nistaw murru naraw mill-lum stess. Proset, anzi jahjarek, jina mandi xaġ, l-ndun kem mżon għawnek. Inti jħalli fi, sorbej. Nimxu bil-mod? Eja, għaj warra. Ija ti koltajab, Marko. Ej, papa. Ma, qed iservuk sew il-flus, jekk fil-kasajt li tawni batlek kemm hemm bżonn. Kollha sew pa serraħ rasek. Isma' Marko tista' ċċempilli daqsxejn entità, mhux inħin kollu rrid noqgħod niġri warajk jien. Ma xebbaġ tgħidlek ilma biex tagħmel Skype, iktar faċli nkellmek hemm. U m'għandix paċenzja għal dawn l-affarijiet jien, laqqas li ma tafniex mal. Allura toqgħod tgħidli għax ma ċempilx min jaddiba hi. Okej, okej, m'hemm bżonn tibblani. Għal-mekijat. Għadek biħsibek tibqa' hemm ma ta' tlesti? Probabbli iva. Għax ma terġax taħsib għajt? Għax jgħinni l-ħsib taqa. F'hawnhekk għandek dar fejn toqgħod u jekk hemm bżonn anki villa nibnilek, m'hemmhekk qasta fejn fejn se taqbad tibda, jħassra isma' waħda minni. U jekk hemm bżonn li nkomplu nitkellmuha. Iva għaliex dejjem trid tagħmel ta' rasek. Ma nafx hux. Qed tinsa? 25 għandi jien. 25 f'ġek kemm hemm. Mhux hemm dux jaqsam, mhux xorta ibni tibqa'. Ibnek kiber. Naf x'inhu tajjeb għalija u jekk inħoss li m'għandix tibqa' ma diwlek, mela ma tistax iżommni. Kont qed ma ma ninżomm. Dak taqsi jent. Ftit għandhom ix-xorti li għandek int Mark. Irid naħseb għal rasi. Ġifieri, nagħmel l-affarijiet jien mhux jagħmluhom li ħaddieħor għalija. Okej, okej. Għaj kollem mux, xi ridek kompli l-istudio. Kompli. Kollu bżonn ċempilli dejja. Jalla ma niġiex bżonn wisq. Ciao pa. Mbissa tuqax timla rasek iż-żejjed, Sandra, ta'? U jien naf, ma nafx, jien pistola d-dar, l-asla tal-Wild West, u nisparaw il-xulxin. Għan uħra xtejn, xkun u għanda, u. Inti taħħal fejt iżomma, forse irrit jiddefendi ruħu, ux. Aħħalu l-lilli, ma għajtlix? Forse irrit iżomma liħ, San. Ma nafx, ġoċ mux dak it-tib ta' raġel, l-lilli kollox jgħajdli ta', un bacċa ħagġek. Issismani, San, la tmur id-dar, tkellmu bil-kwiet tajjeb.
U tara kif sejt ikraġuni għalija din l-istorja, ma tarax? Għal-ħares le? Isma, inti fej sejra b-moħoka? Neħi għammi moħok li ġorġi jek jasal jam iħtara l-ġaħatta? U ma tarax laqqasni mux kullħat jaf xraġel tar-ruħu? Iwa naf imma naħsat daqsek. U għej jasan kullħat jaf xraġel għandek hi, tajt mussej wedġek bxie mot, mitluf għal-warajk. Marrit nara kif għan ħansek ta' Semmiliċ flus, għaxin għalija Lemma, ma tarax, niddeja jenek Bis-serjeta kolla jtnajlek mandi jissa inti għot s-seti li għawek bil-mot il-mot L-importanti li inti għawkej Grazie, George Affarizza Lemma, mumiex għalija, George Is-sorprendejtni għan kuna nista miħak Jena darba kontatlek, ikollok bżon xaħġa tajtli Inti ma tlix illi kelli bżon post fej toqgħod, kelli nofriw lek jien. Mhux jien nistħi George. Ma mhux jien għedlek. Grazzi. Ħammu nġib xi ħwejjeġ mid-dar qabel ma jiġi għax ma rridx naraħ bajnija u ma rridx aktar inkwiet. Ħawaslek jien. Le aħjar le ma mhux ikun hemm u naqalgħu aktar paroli. Għalkemm dalgħodu meta mort inġib lit-tibdila ma qal xejn. Għamel ta' bil-uħu li kien rieqed. Jgħidlek reġa' ġiet, insomma sa kemm sema l-bib jien stabat, mbagħad qabad iċempel. Jien semmu l-uffiċċju mela. Issa ngħidilhom milli wara l-meeting kellek qadja bqajt sejra tagħmilha. Fidek. Skużani kemm jien bla grazzja. Ma xejn, se tkontinux. Ti mhux Maria Barbara? Maria Iva, ma mhux Barbara kunjomi, Karwana. Skużani, ħawwadtek ma' ħadd ieħor minnha. Sema, seb, ħasb iseb nafek. Int brajnux, brajna tard. Tara, mela sowa ħsibt. Ma kif inti x'in tagħmel għawdex? Storja twila. Il-aħwa kemm ili ma narak. Tridni wasal ximkien? Le, memx għalfejn. M'għandix bot. Żgu, mussa tiskomodani ta'. Anqas ħa Brian veru, nas li kieku. Xejn hemm xi ftit għax illum ġuna ta' bil-qeda l-uffiċċju għamilt. Fejn taħdem sabiħ? Skrivana ma' kumpanija tal-karozzi. Tajjeb, tajjeb. Kont iżewwiġtu kollu x'għatli. Iva. Iva. Inti taf li dik fħajti ma jgħu s-niċ jgħux. Ok.
ċċabeklaw, Daniel? ċejti fit-taċ il-mendi? Il-mendi taħlet xol dal-auditor għed il-barra ma nax fejn marre. Ok, grazie. Għamur l-lum. ċoħet tata? Sumera fejju għed nerriħ. ċensu da Manuele? Ejja. Bonġu. Spettur Ronkarwana, CID, u Sturġent Pol Darmanin. Jimportek tiġi naqra wahda maħna l-assan, nabżan għu l-ekxin istaqsijiet? Ġara.